Se jiskatta proċess biex il-professjoni tal-project managers fis-settur tal-kostruzzjoni tkun rikonoxxuta bil-liġi. Fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Malta Chamber of Construction Management, il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard ħabbar li għal dan il-għan twaqqaf grupp ta' ħidma li ser ikun iffurmat mill-Ministeru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni, mill-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni u mill-Malta Chamber of Construction Management. Ma' TVM News il-Ministru Attard spjega li permezz ta' dan il-grupp ta' ħidma se ssir konsultazzjoni meħtieġa biex jinħoloq qafas regolatorju li jwieġeb għal ħtiġijiet tal-industrija tal-kostruzzjoni li fil-baġit tas-sena d-dieħla il-fondi allokati għalih jeżdiedu b'27%. Dak huwa l-intenzjoni tagħna, nollu l-istandards fis-settur tal-kostruzzjoni biex nassiguraw li s-soċjetà tagħna ikollha livell għoli fis-settur. Il-President tal-Malta Chamber of Construction Management Andrej Kakija qal li din inizjattiva hija mnebħa fost oħrajn minn stħarriġ li sar mill-BCCA bl-appoġġ tal-MCCM fi ħadu sem madwar 300 parteċipant. Standardization u kriterja li jirrikonoxxi project manager il-kwalifiki, l-skills li kollu u l-esperjenza li kollu. Illum il-ġurnata qatt m'għandniex dik fis-settur tagħna ġo Malta u b'dan il-mod kwalunkwe individu jista' jipprattika dak ir-rwol. Ix-Shadow Ministra għall-Kostruzzjoni Stanley Zammit fisser klassifikazzjoni u verifikazzjoni tal-ħiliet bħala pass importanti fl-industrija tal-kostruzzjoni. Għalli bl-istess mod għandha tingħata priorità lis saħħu s-sigurtà tal-ħaddiema f'dan is-settur. Wara l-fema li s-settur tal-kostruzzjoni għandu jkun attrajenti għal ġenerazzjonijiet futuri billi fost oħrajn iħares lejn l-aqwa standards ta' finanzjament u t-taħriġ fl-industrija.